Margherita de Brincat, ko-fundatriċi, għexet bejn l-1862 u l-1952. Madre Margherita de Brincat twildet fit-28 ta' Novembru fir-raħar qawċi ta' Kerċem. Fl-1877 daħlet fl-assoċjazzjoni li kienet tissejjaħ it-12 il-Stilla tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu u fl-1880 din l-assoċjazzjoni inbidlet f'kongregazzjoni. Hija laħqet is-Segretarja Ġenerali tal-Kongregazzjoni li intant kienet ingħatat l-approvazzjoni tad-Djoċesi Maltija biex tibdel isimha għal dik ta' Sorijiet Franġiskani tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu. Hija damet madwar 50 sena taħdem mas-Sorijiet Franġiskani li fihom fetħet skejjel u djar għaż-żgħażagħ. Kien bis-saħħa tagħha li ħidma simili saret f'Korfu, Sqallija, Ruma u l-Etjopja. Hija mietet fit-22 ta' Jannar tas-sena 1952 fid-dar tas-Sorijiet Franġiskani fir-Rabat Għawdex. Illum il-kongregazzjoni li waqfet taħdem f'diversi pajjiżi fosthom fl-Afrika, fil-Brażil u fil-Pakistan. Kuruna ta' 12 kewba. Il-kongregazzjoni kellha l-bidu tagħha fir-Rabat Għawdex fl-4 ta' Jannar tal-1874 meta lis-Sinjorina Carmela Sherry mir-Rabat ġie f'idejha ktieb ta' Don Olmi li hi stess tat lil sħaba biex jaqrawh. Dan il-ktieb jismu Kuruna ta' 12 kewba għad unur ta' 12 kewba li jdawru l-Qalb Santissima ta' Ġesu. Dan il-ktieb jistieden lill-Verġni biex jagħtu ruhom b'riparazzjoni għall-offiżi li jsiru lil din il-qalb. Il-qari ta' dan il-ktieb kellu effett kbir fuq xi xebbiet li bdew jinġabru fid-dar tal-imsemmija Sinjorina Sherry biex jagħtu bidu għal dan ix-xogħol ta' riparazzjoni. Billi ma setgħux ikomplu dawn il-laqgħat weħedhom, talbu lill-Arċipriet ta' San Ġorġ Dun Feliċ Refolo biex jaħseb jifforma assoċjazzjoni. Bil-permess tal-Isqof Pietru Paċ ġie mogħti lilhom bħala direttur ta' 12 il-kewba il-Viċi Parroku Dun Giuseppe Diacono, magħruf għat-tjubija u għaż-żelu mhux komuni tiegħu. Dan it-twajjeb saċerdott twilet ix-Xara Għawdex fil-15 ta' Awwissu tal-1866 u miet fit-22 ta' Ġunju tas-sena 1924. Il-laqgħat ta' kull xahar baqgħu jsiru fid-dar tas-Sinjorina Sherry sakemm inkriet dar fi strada Għajn Qatet u ġie mogħti l-isem Dar tal-Karità. Il-għan qaddis. Il-fini tal-assoċjazzjoni f'din id-dar kien li jagħmlu ġid liż-żgħażagħ, speċjalment lit-tfal li żjed fqar. Għaldaqstant l-assoċjati taw bidu għal programm tal-ħajja tagħhom. Wara li kienu jispiċċaw il-pratiki tagħhom ta' pjetà, kienu jiġbru tfal bi preferenza l-aktar fqar u kienu jagħtuhom lezzjonijiet ta' katekiżmu, ta' skola u ta' xogħol tad-dar. Fl-għaxija kienu jieħdu t-tfal fil-Knisja ta' San Franġisk biex jagħmlu vista lil Ġesu sagramentat u wara kienu iwassluhom sad-dar tagħhom. Fit-18 ta' Ottubru tas-sena 1880 dawn il-kongregati ħadu l-abitu tat-Terz Ordni ta' San Franġisk minn idejn il-fundatur tagħhom Dun Giuseppe Diacono. L-Isqof Pietru Paċ fit-13 ta' Ottubru tas-sena 1883 aċċetta il-kongregazzjoni l-ġdida bħala istitut djoċeżan u ta' lill-ewwel sorijiet ir-regola tat-Terz Ordni ta' San Franġisk biex josservawha. Dan l-ewwel terzjarji Franġiskani
kienu jgħixu fl-akbar faqar. Biex ikollhom in-neċessarju għall-ħajja kienu jaħdmu minn filgħodu sa flaxija, jgħallmu l-bizzilla u jżommu skola ta' tfal żgħar subien u bniet. Hekk kienu utli għall-proxmu mhux biss bl-eżempju ta' ħajja qaddisa u fervuża li kienu jgħaddu, iżda anki bl-opri għall-vantaġġ ta' xbejbiet speċjalment fqar. Meta xi waħda minn dawn kienet tmut jew toħroġ, il-post tagħha kien jiġi okkupat biex in-numru ta' din l-assoċjazzjoni jibqa' dejjem 12. Madre Margherita kofundatriċi. Hawn l-istorja hija mżejna bid-dehra ta' xbejba Virginia de Brincat li twildet f'Kerchem fit-28 ta' Novembru tas-sena 1862. Din ix-xebba kienet mogħtija għat-tiba u għall-ħajja moħbija u kienet għamlet vot tal-verġinità ta' 14-il sena. Ġiet aċċettata bħala postulanta fil-5 ta' Frar tas-sena 1881. Fl-20 ta' Frar tas-sena 1881 libset il-libsa ta' San Franġisk minn idejn il-fundatur Dun Giuseppe Diacono u ħadet l-isem ta' Maestra Virginia, il-qudiem Suor Marija Margherita tal-Qalb ta' Ġesu. Sentejn wara il-fundazzjoni, il-fundatur Diacono ħalla tmexxija tal-kongregazzjoni li kienet għadha fil-bidu tagħha minħabba x-xogħol gravi ieħor li jafdalu l-isqof u Madre Margherita b'ispirazzjoni divina ħadet f'idejha t-tmexxija tal-kongregazzjoni. L-isqof Pietru Paċ għena ħafna u tal l-istitut l-ewwel kostituzzjoni skont ir-regola tas-sorijiet terzjarji regolari ta' San Franġisk. Din il-madre, membru tal-komunità li qegħdin insemmu bħala soru professa, bħala superjura lokali, bħala madre ġenerali u bħala kofundatriċi mexxiet għal snin twal il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Franġiskani ta' Malta. Illum dan l-isem tas-Sorijiet Franġiskani ta' Malta, b'indult tas-Sagra Kongregazzjoni tar-Reliġjużi, ġie mibdul f'dak tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. L-iskop tal-kongregazzjoni hu l-qdusija tal-membri permezz tal-osservanza fidila tal-voti tal-ubbidjenza, kastità u povertà skont ir-regola tat-Terz Ordni ta' San Franġisk u tal-kostituzzjonijiet propji. L-iskop speċjali ta' din il-kongregazzjoni u l-qdusija tal-proxmu permezz tat-tagħlim u tal-edukazzjoni nisranija u ċivili ta' tfal bniet u subien u tax-xebbiet speċjalment fqar, kif ukoll l-eżerċizzju tal-karità lejn il-morda. Għalhekk is-sorijiet jeżerċitaw l-attività tagħhom fi skejjel primarji, sekondarji u f'oħrajn għat-tfal żgħar, f'orfanotrofi, ospizji, sptarijiet, ambulatorji u f'opri oħra bħal dawn. Kull fejn ikunu jagħtu importanza kbira lill-katekiżmu. Il-konfondatriċi waqfet l-ispirtu tal-istitut fuq il-faqar, fuq l-umiltà u fuq is-sempliċità franġiskana. L-abitu ta' kulur qastani, il-kurdun tas-suf abjad u l-velu li jilbsu s-sorijiet ifissru is-sempliċità franġiskana. Il-ferħ franġiskan u id-distintiv tas-sorijiet franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Jinfirxu mad-dinja. Ta' min isemmi l-ewwel fondazzjoni li Madre Margherita tal-Qalb ta' Ġesu għat-talb tal-isqof Pietru Paċ li waqfet f'Korfu fis-sena 1907. L-iskop kien li jassistu kolonja Maltija ta' immigranti li kienu marru hemm minn żmien qabel. Il-missjoni tas-sorijiet kienet li jieħdu kura tat-tagħlim tal-katekiżmu, jiġbru il-Maltin għall-qudiesa tal-Ħadd, għall-qrar u għat-tqarbin billi jafżawhom ġurnata qabel. Barra dan, l-unika skola kattolika f'Korfu hija f'idejn l-istess sorijiet. Għandhom ukoll ospizju għax-xjuħ nisa li hu wkoll l-uniku ospizju kattoliku. Ta' importanza kbira id-dar li nfetħet f'Ruma fl-10 ta' Mejju
tas-sena 1927. F'din id-dar imkabbra u miżjuda hemm skola materna, skola elementari, orfanatrofju tal-bniet u subien, ospizju għax-xjuħ nisa, tagħlim tal-katekiżmu tal-parroċċja kollha. L-attività tas-Sorijiet Franġiskani titnissel u tissaħħaħ mill-imħabba dedikata. Missijata fil-kappella issoru iżżomm lil Kristu magħha fix-xogħol u fl-appostolat tagħha. Fl-aħħar 40 sena il-kongregazzjoni ħadet żvilupp kbir u barra djar Fawdex u f'Malta għandha wkoll djar fl-Italja, fil-Greċja, fl-Ingilterra, fl-Etjopja, fil-Pakistan, fil-Brażil, fl-Awstralja, fl-Amerika u f'Ġerusalemm. Is-serriegħa ċkejkna mixħuta mill-fundatur Dun Giuseppe Diakonu u kkultivata mill-kofundatriċi Qaddisa Madre Margherita tal-Qalb ta' Ġesu kibret u tat il-frott viżibbli u taġid kbir lill-Knisja. Kollox ikun għall-akbar glorja t'Alla.